Fl-2022 ġew irreġistrati aktar minn 2800 kumpanija ġdida mal-Malta Business Registry l-MBR. Dan ħareġ mir-rapport annwali u r-rapport finanzjarju għas-sena finanzjarja li għalqet fil-21 ta' Diċembru ta' s-sena li għaddiet tal-istess reġistru dwar in-negozji lokali. Fil-waqt li juri kif kien hemm ir-reġistrazzjoni ta' 2854 kumpanija ġdida s-sena l-oħra, kien hemm ukoll ir-reġistrazzjoni ta' 187,380 dokument u ħruġ ta' 15,000 ċertifikat ta' pożizzjoni tajba. Bħala parti mill-proċeduri rigorużi biex jassiguraw il-governanza u l-konformità, il-Compliance Unit tal-MBR ivverifikat 23,236 notifika u għamlet total ta' 1,693 ispezzjoni fuq il-post biex tikkonferma is-sidien benefiċjarji. Għamlet ukoll total ta' 39,439 test ta' screening dwar involvimenti. Sa dan it-tant fl-2022 ukoll l-MBR ġie aċċettat bħala membru tal-Corporate Registries Forum u Malta ġiet magħżula propju biex tospita l-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Forum f'sinjal ta' fiduċja li qed igawdi pajjiżna fil-fora internazzjonali tan-negozju. Biex tkun assigurata l-kompetittività ta' Malta wara l-perjodu tal-pandemija, tmiem l-2022 ra l-introduzzjoni ta' qafas ta' insolvenza ġdid li mira biex jagħti nifs u ċans mill-ġdid lil dawk in-negozji li jsibu ruħhom f'diffikultà, inaqqas mill-pis fuq il-qrati tal-kummerċ, joħloq impjiegi ġodda u jipprovdi serħan tal-moħħ lill-imprenditur lokali. Fir-rapport tiegħu l-MBR rimarka wkoll kif l-2022 kienet bla dubju sena ta' sfidi fejn il-priorità assoluta kienet li Malta titneħħa malajr minn fuq il-lista l-griża tal-Financial Action Task Force l-FATF. Hawn sarat ċenna l-impenn tal-MBR li bħala aġenzija responsabbli tassigura kemm jista' jkun li jkollha reġistru ta' sidien benefiċjarji korrett biex ikun jista' jiġi utilizzat bħala sors essenzjali kemm minn prattikanti lokali kif ukoll dawk barranin. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri irringrazzja l-Kap Eżekuttiv tal-MBR Dr. Geraldine Spiteri Lucas u lill-istaff kollu fih dan l-MBR għad-dedikazzjoni tagħhom. Ħidma li tagħti riżultati meħtieġa u kienet strumentali biex Malta titneħħa mill-lista tal-FATF fl-inqas minn possibbli. U saħaq ukoll fuq l-importanza li jiġu offruti l-għodot neċessarji biex il-kumpaniji f'pajjiżna joperaw taħt qafas legali sod. Minaħa tagħha l-Kap Eżekuttiv Ewlieni u r-Reġistratur tal-MBR, Dr. Geraldine Spiteri Lucas, sostniet li qed iħarsu l-qudiem biex isaħħu l-pontijiet li bnew fil-waqt li jkomplu jitgħallmu mill-esperjenzi illi kellhom.